Il-programmi operattivi tal-Fondi Ewropej li tħabbru it-tnejn mill-Prim Ministru Robert Abela u l-Kummissarju Ewropew għall-Koeżjoni Elisa Ferreira ġiet deskritt mis-sħab soċjali bħala wieħed li qed iserħan il-moħħ lil ħaddiema u n-negozji f'pajjiżna. Dan il-pakkett ta' fondi li se jibqa' għaddej sal-2027 jammonta għal 2.2 biljun euro. One News kellem mal-kap eżekuttiv tal-Kamra għan-Negozji żgħar u medji Abigail Mamo li qalet li dawn il-programmi operattivi ġew imnedija wara konsultazzjoni li saret bejn il-Gvern u l-isħab soċjali. Mamo irrimarkat li l-isfidi internazzjonali ta' bħalissa qed iwasslu l-ekonomija Maltija tkun aktar indipendenti u reżiljenti. Jiġifieri qabel ma konniex naħsbu li forsi li wieħed jissorsja l-elettriku jew jikkrea l-elettriku dirett kienet ħadd tkun priorità, ma llum il-ġurnata nafu li hija priorità li aħna jkollna ċertu indipendenza fejn jidħol l-ikel hija priorità wkoll. Li nagħmlu upgrades fis-saħħa hija priorità. Ovvjament dawn il-fondi ħajkunu strumentali ħafna biex mhux biss Malta tagħmel dawn l-avvanzi imma biex ikunu parteċipi wkoll in-negozji. Ġifieri li aħna jkollna strateġija bħala Malta imma parti minn din l-istrateġija in-negozji jkunu parteċipi anke permezz tal-fondi Ewropej. Ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet Abigail Mamo qalet li dawn il-fondi Ewropej se jwasslu għal qalba diġitali għan-negozji wara iż-żmien tal-pandemija u l-gwerra fl-Ukrajna. Dawn il-fondi ħajkunu qegħdin jagħtu serħan il-moħħ li wieħed jista' jinvesti u jkompli mixi f'dik id-direzzjoni avoljaw dawn il-kumplessitajiet għax ħajkollhom is-support meħtieġ. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja għal One News li dan il-pakkett ta' fondi Ewropej se jgħin biex itejjeb il-kwalità tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Aħna niktar li nikkonċentraw huwa fuq il-fondi tal-koeżjoni għax huma direttament fuq il-kwalità tal-ħaddiema, ġifieri ħafna minnhom ħajintefqu biex inżidu l-kompetenzi, l-abbiltajiet u l-kapaċitajiet tal-ħaddiema li awtomatikament allura mbagħad ikunu qed jagħmlu kwalità tal-ħajja aħjar. Dan l-akbar pakkett ta' fondi għal pajjiżna ġie negozjat mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela fis-sajf tal-2020. Dan il-pakkett huwa aktar mid-doppju ta' kemm kien ġie nnegozjat minn Gvern nazzjonalista.